Ġew imnedija żewġ skemi finanzjarji b'investiment ta' 380,000 euro biex joffru għajnuna finanzjarja lil għaqdiet volontarji f'Malta u f'Għawdex. Small Initiative Support Scheme se tkun applikabbli għal għaqdiet kollha reġistrati filwaqt li l-Gozo VO Scheme hija speċifikament għal għaqdiet bbażati f'Għawdex. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia ħabbret mill-ġdid it-tnedija tal-iskema Small Initiative Support Scheme bilan li tappoġġja finanzjarjament proġetti żgħar ta' għaqdiet volontarji. Kull għaqda tista' tibbenifika sa massimu ta' 5,000 euro. Bit-tnedija tal-iskema sa issa ġew implementati 460 proġett b'investiment li jaqbes il-1.6 miljun euro. L-applikazzjonijiet tal-lotja se jkunu miftuħa mill-4-28 ta' Mejju sal-4-9 ta' Lulju permezz tas-sit elettroniku vofunding.org.mt. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia spjegat li l-Gvern se joffri aktar minn għajnuna finanzjarja. Spjegat li saret valutazzjoni komprensiva tal-mod kif jiġu sottomessi r-rapporti u l-aderanza mal-iskadenzi. Fuq il-bażi ta' din l-evalwazzjoni se jiġi introdott qafas strutturat ta' rikonoxximent u estensjonijiet relatati mal-konformità. Mauro Paċ Paraskandolo, kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, qal li issa qed iseħħ bidla pożittiva fil-volontarjat f'żewġ livelli, fir-reviżjoni tal-liġi u semplifikazzjoni tal-proċeduri u fiż-żieda fil-fondi u servizzi disponibbli. It-tieni skema tħabbret mill-Ministru għall-Għawdex u l-Pjanar Clint Camilleri b'investiment ta' 200,000 euro. Spjega li kull għaqda tista' tirċievi sa massimu ta' 5,000 euro b'applikazzjonijiet li huma miftuħa sa' 9 ta' Ġunju u ħeġġeġ lill-għaqdiet biex japplikaw għall-iskema. L-inizjattivi eligibbli huma mqassma f'5 kategoriji ewlenin: titjib ġenerali tal-bini u jew faċilitajiet, ix-xiri ta' tagħmir jew apparat, il-promozzjoni ta' tradizzjonijiet artistiċi u kulturali għawċin, l-iżvilupp u titjib ta' kompetenzi u ħiliet professjonali u l-inizjattivi b'bażi komunitarja. Dawn iż-żewġ skemi jipprovdu opportunità lil għaqdiet volontarji f'Malta u f'Għawdex biex jespandu l-proġetti tagħhom u jsaħħu l-komunitajiet lokali.